Bejn it-tlieta bil-lejl u l-4 filgħodu l-awtoritajiet kienu għadejjem b'ħidma minħabba rapporti ta' binijiet oħra f'Paċeville li nsabu f'periklu. Fil-fatt, triq Gort ġiet magħluqa fuq ordni tal-BCA stess minħabba periklu. Jidher li anke triq lejn il-qalba ta' Paċeville min-naħa ta' Spinola ġiet magħluqa għal xi ħin. L-awtoritajiet qalu li qed iżommu l-post ta' sorveljanza kontinwa l-BCA bl-assistenza tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija ħadu miżuri ta' prekawzjoni addizzjonali rigward il-binji ġirien u oħrajn li jmissu mas-sit fejn iġġarfet il-binja Tania Flats. Dan kif kienu evakwati n-numru ta' persuni minn residenzi, uffiċini, stabilimenti u san sitra spiżerija. Sa minn kmieni filgħodu żona bejn Triq Gort u Triq San George kienet magħluqa bit-tejp tal-pulizija b'preżenza qawwija ta' uffiċjali mill-BCA flimkien ukoll ma' uffiċjali tal-korp. Net News kien fil-post fejn prova jagħmel domandi dwar x'wassal għal din l-evakwazzjoni f'liema stadju waslet il-ħidma u kemm ġew evakwati persuni. Tra kollu, il-kap eżekuttiv tal-BCA, Rodrik Bonnici, irrifjuta li jaqaf ikellimna. F'każ bħal dan wieħed jistenna li l-informazzjoni tkun ċara u tonda partikolarment jekk hemm il-possibilità remota kemm remota li seħħ tiġri ieħor. Fil-jiem li għaddew Net News għamel domandi lill-istess Bonnici fejn fost oħrajn ikkonferma li kien hemm xi dewmien inizjali fl-evakwazzjoni ta' Tania Flats binja li sussekwentament iġġarfet fil-lejl tal-erba'. Rapportaġġ ġust u korrett illi il-Ministru Jonathan Attard moġbux tant illi ħareġ jattakka lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet bil-Ministru joġbu jdawwar inċident serju bħal dan f'attakk partiġan u parrokjali. Intant, fil-waqt li l-awtorità ġoba taħrab lill-medja mhux ċar fiex waslet il-ħidma f'Paċeville li użguru illi jisset jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji. Madankollu xi ħsar effettivament hemm s'issa għadna ma nafux. Wis inqas meta l-persuni evakwati jistgħu jerġgħu jitlu mill-ġrid fir-residenzi, stabbilimenti u postijiet tax-xogħol tagħhom. Finalment fid-dawl ta' dawn l-iżviluppi, il-BCA qalet ukoll illi se tkun qed tirrevedi l-metodu tal-proċess tat-tindif tas-sit.